fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-mulej id-dalu s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi qudiem min għandi nitwerwer. Dawk li għandhom għalija l-edewa tiegħi u ma jitfixklu u jaqgħu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq, narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu dak kollu li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejjed Emanuel Gawċi. O Alla li minnek ġej kull ġid fiċ-ċokontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu ekta bil-ħaq b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal far u għadda l-lejl ġo fih u Alla qallu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemmu jgħaddi l-mulej, riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-mulej imma il-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-mulej ma kienx f'din it-teżiża. U wara t-teżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb il-għar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: x'inti tagħmel hawn Elija? U hu wieġeb: għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej Alla tal-eżerċiti, għaliex uliet Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-altari tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu jneħħuli ħajti. Il-mulej qal lil Elija: itlaq u erġa' aqbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku u malli tasal idlek lil Ħażael bħala sultan ta' Aram, hekk ukoll lil Ġeħu bin Nimsi, idilku sultan ta' Iżrael, u lil Eliżew bin Safat ta' Abel Meħola, idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej. Jien wiċċek infittex mulej, jien wiċċek infittex mulej. Isma' mulej leħen il-għajta tiegħi, ħenna lija u ġibni, ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu. Jien wiċċek infittex mulej, jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek, inti l-għajnuna tiegħi. Jien wiċċek infittex mulej, nemmen li għad nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Jien wiċċek infittex mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Iddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, smajtu x'intqal, la tagħmilx adulterju, ma jien ngħidilkom li kull min ħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-lemenija jgħalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra warmija l-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-lemenija jgħalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra warmija l-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll, min jibgħat lil martu jkollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju, ma jien ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju, u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħadd ieħor jagħmel adulterju. Din hi l-kelma tal-mulej. Nagħmlu sibqa' żgħir fuq il-Vanġelu. Mela eżis fil-predikazzjoni tiegħu Ġesu spiss kien jitkellem mid-dnub, għax l-ikbar għadu li għandu l-bniedem huwa id-dnub. U x'jagħmel id-dnub fil-bniedem? Jifirdu minn Alla. Kemm hija ħaġa kera li aħna nibqgħu mifrudin ma' Alla. Issa eżis Alla tagħna jħobbna u jħobbna b'imħabba bla qies. Imma importanti wkoll illi najrid nagħmel ħilti kollha biex kemm jista' jkun ma nabbużax mill-ħniena ta' Alla, mhux hekk? U allura dawn huma realtajiet fil-ħajja tagħna li jifirduna minn Alla. U propju f'din is-silta huwa jkompli jfakkarna fil-kuraġġ li rrid ikollna biex nidentifikaw id-dnub b'ismu. U biex nuru aktar kuraġġ meta ninaqdu jew ninqatgħu mid-dnub. Issa eżis ħafna drabi jista' jkun kulħadd jidneb għax mis-sema l-isfel kulħadd midneb. Imma hemm differenza. Id-dnub huwa fraġilità. U allura jien irid nagħmel ħilti kollha biex kemm jista' jkun l-ewwel nett inwarrab l-okkażjonijiet waħda. It-tieni inġib quddiem għajnejja il-ġlieda li jiena jkolli mal-għadewwa ħżiena li huwa x-xitan. L-ikbar għadu li jista' jkollu l-bniedem ix-xitan. U allura kif se nirbaħlu l dan ix-xitan? Brekkun ix-xitan. Giddieb u missier il-gidba. Għax jurik dak li mhux, imma jħajrek u jekk ma noqogħdux attenti jeżis jixħitna ġo nassa jew ġo xbiek li ma nkunux nistgħu noħorġu minnu. Għalhekk importanti ħafna San Filippo kien jgħidlu l-mulej Ġesu, mulej tneħħix idejk minn fuqi għax Filippo jittradik. U nista' ngħidha jien u tista' tgħidha int. U allura importanti ħafna illi jiena orrajt meta nidneb għalhekk il-mulej mar jagħtini il-mezzi kif nerġa' nsir ħabib ma' Alla. Mar jagħtini s-sagrament tal-qrar. Sagrament illi Alla jaħfer permezz tas-saċerdot id-nubit kollha li jista' l-bniedem jagħmel. U allura huwa Alla li jaħfer. Imma rridu noqogħdu attenti wkoll li ma nabbużawx mill-imħabba tiegħu. Kollox jista' jħajjarna l-ħażen, imma jekk aħna fina jkollna
il-fidi u jkollna dik l-imħabba lejn Ġesu żgur li ma naslux biex nittraduh jew niġħduh. Għalhekk eżis weħidna dana impossibbli għaliex ix-xitan juri ruħ magħna b'saħħa kbira. Imma x'irrid nagħmel jien kif qalilna San Pietru, intom iqfulu qawwijin fil-fidi. Hemm jibża x-xitan meta inqum fuq tiegħi u ngħid le Alla din il-ħaġa ma jridix u la ma jridix Alla laqqas irrida jien. U jekk jien nirbaħ din it-tentazzjoni, min se jgawdi? Se ngawdi jien. Għax il-bambin jagħti ċertu serenità fil-qalb tagħna. U għalhekk importanti mela illi nibdew nindunaw u meta nindunaw bl-affarijiet li jista' x-xitan jista' jġibilna, importanti ħafna li m'hemmx paroli miegħu. Għax m'intix ħadd irbaħlu lix-xitan żgur jekk toqgħod iġġib il-kwistjonijiet miegħu aqtalu x-xitan. Jiena rrid inservi lil Alla u Allek jixraqlu. U nġibu qudiem għajnejna din is-sentenza wkoll. Il-bniedem jaqa' fid-dnub meta jritu għax għandu l-libertà. Imma li jqum mid-dnub trid tkun il-grazzja t'Alla. Ara kemm għandna bżonn lill-Alla tagħna. Rajnaw fil-Vanġelu semma l-infern. L-infern jeżisti, U dak li kien ħażin fl-modi għadu ħażin ukoll illum. U kulħadd jaf x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, kulħadd jaf. Għaliex anke l-kuxjenza tiegħek meta tagħmel xi ħaġa mhix tas-soltu mhix tajba, tħoss fil-kuxjenza tnigżek. Imma rridu noqogħdu attenti kemm jista' jkun biex lill-Alla tagħna ma websux qalbna miegħu. Il-mulej Alla tagħna irridna li ngħixu fil-grazzja tiegħu. Iridna wkoll li nħobbuh kif iħobbna hu, u allura jekk jiena tassew nħobb li Ġesu, iva, inkun lest u dispost li dak li jrid Alla minni nagħmlu, anke jekk imbagħti biex nagħmlu basta Alla. Għax eżis jekk għandi lil Alla f'qalbi, għandi kollox. K'm'għandix lil Alla f'qalbi, għandi għalfejn ninkwieta. Għaliex? Għax mingħajru ma nista' nagħmel xejn. Għalhekk meta nitolbu l-Ġesu ngħidulu, mulej Ġesu, jiena rrid inservik b'qalbi kollha. Jista' jkun li xi darba nittradik jew niċdek. Jista' jkun li forsi xi darba inweġġalek qalbek. Imma naf li inti tibqa' tħobbni avolja inweġġalek qalbek. U l-bambin iva anke jekk aħna nkunu miġġieldi miegħu jipprova jara x'jagħmel biex dik l-imħabba li għandu l-bniedem jerġa' jagħtiha lil Alla bil-wieqa. Inresqu t-talb tagħna quddiem Alla għani fil-ħniena u nitolbuh joħloq fina qalb safja għalhekk ngħidu: O Alla, oħloq fina qalb safja. Sabiex il-Knisja taqdi dejjem il-missjoni tagħha mingħajr kompromessi nitolbu. Sabiex kull istituzzjoni teduka liċ-ċittadini għal rispett lejn il-ħajja u l-valur tal-familja nitolbu. Sabiex ir-rispett lejn lid-dinjità tal-persuna iwaqqaf il-vizzju ta' droga, l-isfruttament tal-mara u t-tixrid tal-pornografija nitolbu. Sabiex aħna wkoll hawn miġbura ma nibżgħux mis-sakrifiċċju u ngħixu b'koerenza mat-tagħlim ta' Alla nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna.
U Alla, Inti tridna naqduk b'qalb safja u sinċira. Għatina li nħossu u narfu lilek biex namlu dejjem ir-rieda vera u mqazza tiegħek. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Fil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, rid-dmub tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ixħet mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li aħna qegħdin nagħtuk u għamel l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien nuraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek. Inti tqawwija bl-eżempji tal-ħajja tajba tagħhom. Issaħħaħhom fil-erf u fit-tagħlim li huma xandru u tilqaj talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-sferu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Infaħruk Mister Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li biju inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq eħlejek kollha. U meta ma għadx rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimthom jistennew is-salvazzjoni. U int Mister Qaddis hekk ħabbejta d-dinja li meta waslet milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin, biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawm intihom mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li miet wirxox tagħlina minn għandek missier fuq dawk li jemnu
bat bħala laqwa doll l-Ispiritu Santu biex jitem fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-Qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddis dawn l-offerti biex isiru il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabba mal-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbuk u nibgħak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak Kristu. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn l-imwita xu l-mulej kul irkopa temile kul il-sin istqar Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għal-ħajja u tloħ fil-lemen tiegħek. U aħna u nistennew ħiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jieħdu semm minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispiritu Santu jaqqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju li qaddejtek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf fil-fidi tagħhom. L-inna wkoll li dak mis-sirħanin qatina li mal-Verġni mqazzhom Malla Marija mal-appostu bil-qaddisin tiegħek inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn maħlejja kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li beħen titfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missi li jħobbna, missi li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missi li lest li jenna għalhekk bil-fiduċja
u bil-fidi. Ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikun jisbew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Grazie, Signore.
Bil-bifa nidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma' fik kollok ħnina, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax offendejtek kollok tieba, mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok dusija. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-tqarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fit-triq tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-izbaħanja bil-fer ta' qlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.